tistgħu tidħlu Google u tfittxu dwar Malta. L-appell tal-President tar-Repubblika lil tfal li għandhom dixxendenti tagħhom Maltin. Fil-fatt, meta ssoktat biżjara tagħha fl-Awstralja, il-President Mary Louise Colero Preka tkellmet dwar ir-rabta li trid tibqa' tara ma' pajjiżna. Fil-Lavalette Social Center il-President kellmet ma' dawn it-tfal u adolescenti Maltin, iżda wkoll mal-ġenituri u n-nannit. Iva qed nagħmel appell lil-nannit tagħhom u l-kbar tagħhom għaliex jinkwetaw li żgħażagħ ħossuhom aktar Awstraljani milli Maltin. U naturalment appell lill-dixxendenti Maltin billi ngħidilhom biex jibqgħu connected, jiġifieri jibqgħu f'kuntatt ma' Malta, wieħed jifhimha li huma jħossuhom aktar Awstraljani, però jibqgħu f'kuntatt ma' Malta għaliex anke il-fatt li għandhom iċ-ċittadinanza doppja qed tagħtihom opportunitajiet u bħal mod mill-aktar kontlarju fejn qabel il-Maltin kienu jitilqu minn Malta jħarsu lejn l-Awstralja bħala art ta' opportunità, illum nistgħu ngħidu Malta fl-Ewropa hija art ta' opportunità għalihom. Il-President indirizzat ukoll folla ta' madwar 500 persuna mill-komunità Maltija. Qalet li Malta se tħoss dejjem in-nuqqas tagħhom u li Malta tibqa' dejjem id-dar tagħhom anke jekk il-bogħod. Il-President mistennija tkompli bil-programm tagħha biktar laqat ma' Maltin Awstraljani.